tistax inti tobbligani x'għandi nagħmel, jiena ma naqbilx mal-opinjoni imma mbagħad dan akul mhux kulħadd li ħasibha l-istess u mbagħad tittajt oħra skont il-marda u l-uġieħ li tkun għaddej minnu. Kemm inti tkun tifla tissapportih. Dan alla ħares qatt tiġi fuqi u niddeċidi li rrida, ġifieri tkun fi żarbuna ta' dak li jkun. Skontu jekk kun qed bagħti hu. Tagħmel eċċezzjoni kif. Ma nafx naqbad ngħidlek ta'. Ma tantx naqbel li joqtluk qisu. Għax ħaġa isa vera li qed bagħti u hekk ma tantx naqbel ħafna. Ma nafx. Ma taħsibha qisek. Taħsibha dak il-ħin mbagħtu. L-ewwel nies ħajja u mebtalla biss jaf meta. U m'għandna l-ebda dritt inneħu ħajja ta' bniedem u laqasek ikunu morda kemm ikunu morda, speċjalment meta tkun għaddejt minn telfa ta' xi ħadd. Vera tarom batuti imma Ma tagħmilix l-eċċezzjoni m'intix lesta. le, qatt. Għax ma naqbilx magħha, jiena f'domt imbagħti bir-raġel, sena u nofs ħadd paċenzja bih. Kien batut imma l-ħajja tajna l-mulej, ma ta' waslitlu maru. Għax il-ħajja għandha Alla ħalaqa sakemm il-mewt sal-mewtu. Jekk inti ma tkun qed bagħti għandek marda terminali, qed bagħti ħafna xorta ma tagħmilx eċċezzjoni. Le. Ħalli fidejn Fidej il-mulej. Jekk naħseb aħjar nipprova navita ħajti.